Dan Caoimhin għandu sena u xarejn. Ta' 8 xhur lil Caoimhin sabulu tumur f'għajnu. Wara li nataw l-aħbar li l-ġenituri tiegħu qalulhom li Caoimhin kellu jitla l-Ingilterra biex issirlu operazzjoni serja. Karen, Caoimhin, irrakkuntat li l-operazzjoni saret lejlet il-miliet li għadda u kien miliet li u żewġa mhux se jinsew qatt. Lejlet il-miliet, meta kulħadd ikun qed jiċċelebra, Caoimhin kien fuq il-mejda tal-operazzjoni, filwaqt li huma kienu barra jistennew u jitolbu. Karen spjegat li minkejja li t-tifel tilef għajnu, l-operazzjoni irnexxiet. It-tumur telaq u ma komplix jinfirex. It-tobba qalu lill-ġenituri li normalment it-tumur ikun f'għajn waħda, iżda l-Caoimhin ma kienx hekk, għax it-tumur ħareġ fl-għajn l-oħra wkoll. Imbikma, Karen irrakkuntat li t-tobba qalulhom li hemm ċans li jkollhom ineħħu l-għajn l-oħra u bekk Caoimhin jagħmel kollox. Kieku nixtieq li għall-inqas isalva l-għajn l-oħra li fadallu forsi illum veru kollox tista' tagħmel, imma keraw tkun bla dawl ta' għajnejn. Metodu daqshekk żgħir. Karen kieku tista' tixtieq tagħti ħajnejha. Waħda ma, mhux it-tnejn. Ħalli waħda nara lilu jikber, għax il-fatt li ma jistax jarana. Ikidni. U meta kien jara. Nagħmel issa 4 xhur, 5 kien jara. Ma l-fatt li issa dejjem imur lura, il-vista dejjem tmur lura. Isu bħal meta qed jarana u dejjem niffejdjaw aħna. Nħossa, żgur nħossa. Ngħidlek jien anke barra Londra qed tilhom ma nistax inteħħtiha għenejja. Ma nqul lili. Ejja. Li rajt biżżejjed issa. Inteħħtiha. Kamon għal-karnival. Isek inti tibda taħseb il-qoddim, tgħid issa jiena 4 ijiem oħra ħanġibu l-karnival. Jew ħanejdlu inti libes ta' Spiderman. Ma jafx minnu. Jien ħanaraq li libes, ma jafx minnu. Dik veru t-tieni ġewwa. Karen u Johan għadhom kif reġgħu ġew lura mill-Ingilterra fl-aħħar jiem. Fil-waqt li qalu li qed jistennew biex jaraw x'se jaħdem il-kimo, spjegaw li kuntenti li waslu propju fil-ħin biex għada il-ġimgħa l-kbira imorru fil-programm Xarabank biex iwieġbu t-telefonati u jkunu parti mill-festa ta' solidarjetà b'Risk Puttinu. Puttinu familja. Issib familja oħra veru, familja oħra. Tmur morna ras maqtuwa, qalbna maqtuwa. U Reni jgħidlek nimxu triq kollha mija, kollha u veru. Il-ġenituri ta' Caoimhin waslu messaġġ lil Maltin biex għada f'Xarabank ikunu ġenerużi. Dan hekk kif fil-programm speċjali ta' għada Xarabank se jkun qed jiġbor għal Puttinu Cares.